Magħrufa bħala l-aktar ġurnata romantika tas-sena, ħafna jieħdu l-opportunità ta' jum San Valentinu biex juru l-imħabba lil maħbubin tagħhom b'kartolini, fjuri, ċikkulatini jew soft toys. Hemm min isib ix-xoqqa f'moxta u jipproponi bit-tama lil maħbub jew maħbuba taċċetta li tiżżewweġ. Iżda meta nqablu l-irġiel man-nisa, min minnhom hu l-aktar romantiku. Tkellimna ma' żewġ sidien ta' ħwienet renomati li bħallhom ikunu mħabtin sabiex ileħqu mad-domanda tal-Maltin. L-irġiel jgħidlek għamilli 3 għamilli 4 ħallilhom ma tgergirx. The ratio from cards from boyfriend to girlfriend rates something like 90% they buy for girlfriend to 10% of boyfriend. M'għandix risposta għal xiex, għax normalment il-girls card tiswa ħafna iktar għalihom. Jista' jkun li aħna xi iktar bażati fuq il-bears, għalli jista' tikas il-każ li iktar ħadd xi card ta' bear għal-girl milli għal-boy. Tradizzjonalment, loti tal-wart ħomor u l-aktar ġesta mħabba li hu marbut mal-festa tal-14 ta' frar. Iżda l-maħbubin, x'jixtru aktar? Aħmar, blu, daħlu rainbow ukoll u l-kuluri kollha. Illum il-ġurnata n-nies ta' ċertu klassi wkoll għażlu pink, shades of pinks, per eżempju, bojot, dawk il-coral colors, ir-wrapping iżommu aħmar kemm jista' jkun biex tibqa' iddaħħal taċċ tal-kulur tradizzjonali u mbagħad tibda tara inti x'qed joħroġ ġdid, pereżempju, dis-sena ħarġu roses iddipjati fiċ-ċikkulata. Hija xi ħaġa is-sena l-oħra ġibthom l-ewwel darba infatti u n-nies kienu naqra xettiċi. Però għamilt triq għal floris soħra x'issa dis-sena kulħadd bihom, kulħadd qed jirreklamhom. Hemm iddipjati fil-zokkor ukoll, sugar dipped, dejjem jivvintaw dawn l-affarijiet ġodda li biex jattraktjaw in-nies. U l-Maltin ħallu għall-aħħar biex jixtru. Malta kollox ħallu għall-aħħar. Jekk hux event fuq beach, jekk hux festival, jekk hux Valentine's Day. Ratio ta' sales, 80% minnhom ikunu on Valentine's Day. 55% of that 80% is between 4 and 9 in the evening on Valentine's Day. Il-Maltina ħallu ħafna tard, issib dawk il-ftit li normali jaħsbu kmieni, però jkun hemm ammont ta' Maltin li ħallu għall-aħħar minuta. Ngħidlek ikun hemm minnhom laqas ikunu jafu li llum St. Valentine's. Jindunaw għax ikun hawn ħafna trakkiet fit-toroq. Imma kien hemm min xtara aktar minn bukket jew rigal wieħed għal aktar minn indirizz differenti. Ġieli kien hemm ukoll, u timpressjona ruħek. Jgħidulek ħud li tużana f'dal indirizz u jieħdu waħda magħhom għad-dar. Għandna klijenta tiġi kull sena tixxi 6 cards. U il-cards ma jkunux l-istess prezz, skont minnu l-iktar speċjali għaliha. It's not very common, but yes, we do have clients. But some people buy them as a joke ukoll. Darling, you look perfect.